e suggerisce l'attenzione tra audienza matura. Da nel programma fiasci prodotti commerciali. Ġara sissa waqt Teresa. Kollega ta' kakija bat SMS lil-kakija biex jittieħ l-indirizz tiegħi. Biex kakija jkun jista' jiġi d-dar għandi. Ħalli jakkużani li jiena ħebbejt għal Teresa fil-kċina tagħha. Meta ċempilt fuq dak in-numru tal-SMS, weġibni l-kollega ta' kakija fil-fatt. Saqsejtek kif inti spettur. Jiena tajba ħafna grazzi. Tiskanta u kemm jgħaddi mal-erizmi meta tkun qed tieħu gost. Kien l-isbaħ żmien ta' ħajti imma Marvin u l-bella kumpanija. Imma bħal kull bidu sabiħ hemm it-tmim tiegħu wkoll. Issa wasal iż-żmien spettur li imur lura lejn id-dar. Nieħu dak li huwa tiegħi. Wasal iż-żmien ukoll li wettaq dak kollu li għallimni Marvin. Fimt is-sadem ħajja. X'fimt? Fimt issa x'in id-differenza bejn prostituta u mara ta' erba' soldi. Meta kakija daħal għand Melanie, irċevej telefonata mingħand Borġ. Daqqa tajja. Prusa dal-eħej, għara veru ta' ma minn rajtek xabbaħtek Borġ. Ma musa noqtal dal-buzullottin ta' jgħamil li jrid. Naqbat unsuq u jibqaw u għara kif ħajġi. Ma jipportanix bin. Kissil li sit ta' karozza wkoll. U għak se nagħmel ta'. أنا بدون إطلاع وغليخ Diżenju ċeramika li klin, fejn is-sipa żla kbira ta' kmamar tal-banju, madum tal-art kif ukoll tal-ħajt, madum gress fuq stil parquet, feature walls, mirja, shower cubicles, kif ukoll vanity units. Stil klassiku, modern jew kontemporanju ser issibuh għand diżenju ċeramika, Birkirkara Bypass li klin. Għal aktar tarif ċempel, 21418775, jew żur is-sit mrcd.com.mt. Ħossib li tinkludi legumi ta' emi fix-xirja tiegħek, bħal red lentils, barley u soup mix fost oħrajn. Legumi emi, is-saħħa tan-natura. Find us on Facebook. Ebda kċina mikompluta minnhar Top Seamless. Għal aktar informazzjoni ċemplu fuq 2144-0404. Seamless, kwalità superjuri għal kċina tiegħek. Imagine a casa inspired by imagination. James Delicatessen, f'Gura u Birkirkara. Għal bżonijiet tiegħek fil-qasam tal-assikurazzjoni, ROX 30151515, il-Mosta, il-Melliħa, il-Furjana, The Point.
Fiat Punto. Tibda minn 9,990 euro. Murara fi showroom tal-Fiat fi Psajla Street bil-Kirkara. Dallas il-Hamrun għal-varjetà kbira ta' ornamenti u l-linefs il-klassiku modernu kontemporanju. Tinatajnuna minn interior designer skonti speċjali fuq dak kollu li tixtri. Dallas Hamrun, tinqeda żgur. Tistenniex biex tibgħat SMS, għax min qed jieħu l-kura ma jistax jistenna. Għajn lill-Malta Community Chest Fund. L-SMS jiswa euro u 16 ċentesmu. Ibatu u iktab mill-qalb fuq 5061-6123-5061-6123. Għal kull min jibgħat SMS, aħna ta' kalamita qed nofru xi rigali għalikom. Xi ħadd minnkom ser jirbaħ storage bed mill-isbaħ minant Royalty Bedding, Sufan minant Homes by BDI, Purtira armata b'kollox minant Big Ben Interiors, Sufan, motilinna minn Vivens by Woodlab ta' Għawdex, u kamra ta' sodda mill-isbaħ, motija lilna minn Index Furniture tal-Vgura. Grazzi mill-qalb. Għaliex ċempet il-kakija? Għax daħlit l-informazzjoni dwar demajjo. X-informazzjoni jie? Mhix importanti. Kollox huwa importanti. Ma nistax ngħidlek. Di informazzjoni rezervata. Trid inċempel il-kummissarju u ngħidlu xi ħbejt int għal dawn id-9 xhur u tispiċċa bla xogħol? Issa la familja tiegħek kibret? Defnika menżuli. Iva nafa. X'għamlet? Għamlet rapport. L-kakija? Le, l-demajju. Għalxiex. Sedna għalix borċ ċempel il-kakija. Jumejn wara dik il-telefonata, l-għada li tqajt miegħek il-bandli, ġabrun il-pulizija. Defn irrapportatni li abbużajt minna u kellha l-profi. Xi profi? Il-profi. Il-profi biċ-ċertifikati mediċi, bit-traċċi ta' dwiefer qabdin madara. Mel-int vera għamiltek. Iġa li t-nagħmel hekk. Biex jittini dawk l-10,000 euro biex noħroġ il-kakija mill-ħabs u forsi jfittex lil Kristina u jsebieli. Ġalitni nagħmel affarijiet li ma ridtx. Ġalitni nsawwata niex bdilha xara. Ajjar ma komplix, ara, ajjar ma komplix. U ma rrid tirrapportani wkoll li qed ditta biex jittini dawk l-10,000 euro. Biex Roger jemmina li vera ġiet stuprata. Fejn kapaċità sal din mara? Darba minnhom ġalt il-defni ċempili fuq il-mobile. U tfajtu fuq speaker, għalli tisimaw Kristina u anka Stefani u koll. Lila tila biex tejdi li tħobni. Biex nġalli Kristina tejr. U taħseb illi maddiġ bżonna aktar. Minna l-oħra, li Defni edditta u koll. U għatalek ma tamil xek, jinkot se nikxifu ma Roger. Dwar il-pjan ta' Kristina li tresqek leħ. Għalli toħodlok il-kustodja ta' tifla. U battitini. Imman bat, ġraċċa ħaġa stramba.
Mela ħaġa normali? Ġara li qaluli li Defni ma rrid tirtir ir-rapport. Isu kellha bdil fil-kuxjenza tagħha. Imma qalula illi jekk tirtir ir-rapport xorta kienu se jipproċedu għax kien reat serju. Hekk soffiċċju jgħidulu. U għeddewha wkoll li tista' teħel il-ħabs għax għamlet rapport fals. Allura ma waqgħet xejn u baqgħet għaddiha bil-verżjoni tagħha. U issa kif bqajt? Waqgħa kollox. U l-Defni arrestawha? Le, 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 waqgħa kollox. U bis-saħħa tiegħek, Teresa. Tiegħi. Tiegħek u ta' Kakija. Intom kont li laqgħitu li ma kaskun fil-bandli? Dini dejjem bil-permess ta' Xavier. Ħassru r-rapport isqgħod ma kien xejn. Fimni, mid-dera xi ħaġa normali din għal bniedem bħal Xavier. Allura l-Kakija ħallejtu lampa stampa hemm għand Melini. Tlaqtlu lem. Mbagħad reġa' ġie lura l-ħwejġu ta' dik l-arroganza kollha bħas-soltu. Aħna tlieta li aħna arroganti mel. L-arroganza nikluha breakfast aħna. U għalhekk ħadd ma jifhimna lilna, Teresa lili ma tifhimnix u Ray lilek ma jifhmekx. M'nix nifhmek Max ta'. Jiġifieri ma jifhimniex ta' tkun li jifhimni. Kieku fehmek, kieku Ray ma ħallikx titla' imma baqa' miegħek, jipprova jgħinek. U jien, Teresa, ma tifhimnix għax joku tifhimni baqgħet miegħi u tipprova tgħinni wkoll lili. Imma daw in-nies mhux se jaħlu l-ħin minħabba l-arroganza tagħna lanqas. Da pereżempju jiena ma noqgħodx ma' raġel li jsawwatni biex nistennih jinbidel. Ray fehmni lili. Ma maridnix nibqa' d-dar mhux biex ma jgħinix, ma x'kont qed naffettu ħażin it-tfal. Rej qalbu tajba. Hija fuq ħobb ukoll. It-tfal raqdu? Iva, raqdu fl-aħħar. Issa mhux aħjar imma ruħna wkoll x'taħseb? M'għandux ħabta timur norqod. Serraħ rasek li laqas jien. Inti min qalek li rid imur norqod jien? Taħbit isni nafa x'imkien. Issa dam inġi dal-ħin. Min hemm? Nisbaħ wieħed. Ħanġiblek il-mobile, stenni nijaw. X'nistennek hawn? Taħseb li jiena ħanħu xi ordni minn għandek il-laqas Marta ma kienet tikkmanda naħseb wara int. Ara, mela wir-raġel illum, da x'kien? Għax l-aħħar darba ma ta' ġejt kien hawn xi ħadd ieħor ma kienx hawn int. Temnux il-darej. Temminnix Ray, ħatoħroġ ta' bravu. Jimporta? Jimporta titlaq il-barra? U nagħmel bħalek mifsud. Nitlaq il-barra jiena għax qbadt il-mara mal-kollega? Eh? Taħseb li ma nafx ġara ma ġarax jien? Tridni nagħmel bħalek? Ma tarax. Mela jien ħan ispiċċa fl-istess sitwazzjoni li qatt spiċċajt fejha int, nitlaq il-barra jien. Inti min taħseb li jien? Xina ħadd fuq ħabb. Għandi ġuħ ta' bal. Jimporta titlaq? Mu ġibli xi nixrob mara. U dalla ġibla ta' tsamela mejtin bil-ġuħ. Daqshekk żgur maħniex. Ara inti, dejjem mejta bil-qatx. Ara kif tkellima int lill-mara tiegħi. Jiet inkellimha kif suppost tkellima int. Kieku tagħmel li trid bija, għandha xi ċans. Kif xarba ġejja int? Jien għandi rispett kbir lejn il-mara tiegħi għall-informazzjoni tiegħek. U dak li ġara bejnietna mhux biċċa tiegħek jew tal-pulizija. U mhux imbilli int pulizija ma jinteressanix. U jekk taqbiżli norik jien. Bravo. Ibqa' sejjer hekk. Imma ddum biex taqbiżlek mid-dera. Isma', qabel ma forsi rnexxielek terfa' jdejk fuqi. Mur iftaħ il-friġġ u ġibli daqsxejn nixrob. Ħul mobile tiegħek u tlaq il-barra. Mhux daqshekk malajr, Raymond. Mhux daqshekk faċli. Jiena rrid inkun naf kif proprjetà tiegħi li serqit li tifla ta' 15-il sena spiċċa f'idejkom. Tafu li dak il-mobile fih informazzjoni riservata tal-pulizija?
Dan il-mobile xej mandu. Messaġġi xej void. Kull mandu erba kuntatti jiġru. Isma ma nagħtihom xtort, ma jibatu lekx u ma jċemplu lekx bil-karattru li għandek. Ġifier inti qatt innavigali fil-mobile tiegħi. Mhux għax kien jinteressani ta', imma biex nara ta' minu. U kif indunajt li huwa tiegħek, mort naħsel idea darbtejn. Il-karattru tiegħi huwa problema, Melanie. Għas tisti. Għatlu li żewġek li t-tifla ta' 8 snin kienet se twet minħabba fik. Għatlu li jiena ġejt bżonnok biex twassan id-dar u sabbat li l-bifuċċi. Kieku kien hawn jien, il-bib inlibbisulek kont, mhux insabbatulek fuċċek. Tlabtom beħnina lill-mara tiegħek u lill-ħabiba tagħha Mariża biex waslu id-dar minħabba l-marda tiegħi. Ma kellih biex imur id-dar. U ddeċidew li ma jwaslunix anzi sabtu li bifuċċi bdew jitqgħu. Bilħaq, Mariża sellet għalik. Għatlek ma ta' trid morru ħudu kafe. Imma importanti li l-kafe nagħmluhlkom jien, għax il-kafe tiegħi ma ta' tieħduh ma tqumux wara. Għalhekk din l-imġiba tiegħek? Għax ġejt bżonn Marti ma qdetekx? Ħażin għamlet. Tgħidlix li vera ħażhom miegħu rej. Diġà għatlek Mel. Fuq di ma qbilx miegħek. Qudiem bniedem marit m'għandux ikollok differenzi. U fuq kollox inti ners tgħallem lili mhux nal-mekien. L-ispeċjalità tiegħi. Bor maġin quddiem koppja jiġġieldu, imma għamlu li pjaċir iġġieldu wara. Jiena li interessani bħalissa huwa kif il-mobile tiegħi spiċċa f'idejk, Melanie. Tatul it-tifla ta' Graziella, Dorien. Semmek kont kapaċi nasal waħdi, grazzi. Imma għaliex tagħtu propju lilek. U issa mhux laqgħu li għad għandek kemm ġejb mistoqsijiet. Aħjar tara minn prova joqtolha flok taħli l-ħin f'dal-ħmerijiet. Mhux ovvja li seħbitek Mariża kienet se toqtolha inqabdet weħda u inti ħriġ tonqok għaliha. Mhux għal Tereża qed nirreferi, imma l-Graziella. X'inhu? Kienu si joqtlu li Graziella? Iva, waqt li kienet xogħol. Ma konċ naf. Ma qaltlix, ma għalhekk titkellimni, x'ġara eżatt. Kif inbidel l-wiċċek f'daqqa waħda, mela jimpurtak. Nippreferi mit Graziella milli nofs Melanie. X'ġara eżatt. Ma rridx titkellem, żammet kollox għalija. Imma meta ġiet attakkata bagħtet messaġġ lil Melanie. Urħi l-messaġġ Mel. Importanti re. Iva għalla kurin il-messax ma dorijuni, obdiħ, kif ma t-draw għad. Skit, ekkit bitli. Forsi ridet tikteb li sem tal-aggressur taħħa, skit. Seke, ITT. Min jaf xridet fisse. Skit. Issa, Issan saqsi lejla x'għandi niltaqa' magħha lejla aħjar immur. Ħabiba tiegħek, Graziella. Jiena l-fuqra u l-lum li ma kollha ħbib tiegħi. Qabel ma titlaq, Marti għandha d-difetti tagħha. Imma li kieku ma kienx għaliha, Graziella kieku mhux qiegħda magħna, hi salvatilha ħajjitha. Issa x'idin nagħmel? Trid noqgħod nibki? Intom kif tafu għalik Graziella? Tiġi minnkom? Ħabiba tagħna dak kollox. Fejn tafal il-Dorien? Kert. Tiġawiex bekk missieri, dawk maħbib tagħna, xejn iktar u xejn inqas. Missieri ma jikdibx. F'din il-familja ħadd ma jikdeb id-dera. Nixtiequ nirringrazzjaw lil The Hilltop Restaurant, Imagine Arts Drama Group, iPlace, Malta Society of Arts, Sierra Station Irian Bookshop, Share Complex u Mater Dei Hospital.
Dallas il-Ħamrun għal varjetà kbira ta' ornamenti u l-nefs il-klassiku modernu kontemporanju. Tingħata għajnuna minn interior designer skontijiet speċjali fuq dak kollu li tixtri. Dallas Ħamrun, tinqeda żgur. Għal bżonijiet tiegħek fil-qasam tal-assikurazzjoni, ROCKS 20151515, il-Mosta, il-Melliħa, il-Furjana, The Point. L-aktar water heater popolari mal-Maltin huwa tal-marka Tesi. Tesi, issib tixtrihom mingħand l-Ironmongery u l-ħwienet taż-żebgħa kollha. First it's crispy, then it's creamy, crispy, creamy, mochi, creamy. First it's crispy, then it's creamy. First it's crispy, then it's creamy. Catch! Catch life. Hu sem fil-kompetizzjoni Catch. Ibad żewġ repers ta' ċikkulata Catch u tieħu sem f'kompetizzjoni li tista' trebħek sa 500 euro cash. Ibad ir-repers lill-Uffiċċju Kalamita. Kompetizzjoni Catch, 1-1-3 tril-qalb ta' Ġesu raħal il-ġdid. Hu ċans! Beds, mattresses, pillows, and accessories. Royalty Bedding, Royalty Bedding, Royalty Bedding and more. We make your dreams more comfortable. Fiat Punto, tibda minn 9,990 euro. Mura ra fi showroom tal-Fiat fi Psajla Street bil-Kirkara. Style Furniture ilhom 50 sena f'dan ix-xogħol, għandhom esperjenza kbira. Tista' tarma d-dartija kollha mingħand Style Furniture u naturalment skont il-gosti tiegħek. Jagħmlu amara made to measure. Għandhom xogħol tal-amara lokali kif ukoll amara importata minn barra. Għandhom ukoll għażla kbira ta' madum. Style Furniture triq il-Ferrovija Santa Venera, ċempel 2149-6473. Kif rajna u smajna għan Style Furniture ta' Santa Venera, ser issib l-amara kollha li għandek bżonn għad-dar tiegħek. Bi prezz tajjeb, imma l-importanti amara ta' kwalità. Ħinijiet tal-ftuħ? Ħinijiet tal-ftuħ huma mit-tnejn sal-ġimgħa, mid-disa ta' filgħodu sas-7:30 ta' flgħaxija u s-sibt mid-disa ta' filgħodu san-nofsija. Żuri x-showroom ta' Style Furniture f'Santa Venera. Kalamita u Teresa jirringrazzjaw lil Ateranon, Alexandra Hotel, Britannia Tours, Brown's Pharmacies, Batline, Centro Moda, Amy's Nuts, Joseph Brinkat Limited bil-prodotti Wella, Cadus, Nioxin, Golden Harvest, Casa Mia, Silvia Bazar, Aladino Carpet Center, MRCD, Uptamil, Index, Mizura, Home Plus, Excels Beauty Clinic, Vivans by Woodlab, Audeš, Nestle, Hypnos Vitafoam, Noel Auto Dealer, Hidden Assets, Croce Bonacci, Pebbles Beauty Clinic, Joico, Benna, James Caterers, Paulson Home and Hi-Fi Center, Imagine Casa, Nigret Nightclub, Kikko, Yukanuba, Pastizzeria Galia, La Buona Trattoria del Nonno, Togs, Piscobo Gardens, Royalty Bedding and More, Homes by BDI, Bodyworks by Josien, The Western Dragonara Hotel, Cooley, Seamless, Fino, Village Gourmet, Magro Group, Coca-Cola, Santana Hotel, Kennet Hardware Stores, Club Kodba Maltin, Lift Services, U Choices. Da bis-serjetà kelmek hekk, ġifieri? Mela,
ġibli nixrob lawn u ta' kif mandux ċalza u jikmandani isu żewġi għaż żewġi ma jikmandani hekk. Issa d-dewlek id-dwejja. Ix fija ta' d-daħ? Li tisman nisa hekk. Imissu jistħi. Wera jmissu jistħi imma. Nammiraħ jiena. Tammiraħ. Mhux nammiraħ għall-mod kif jisman nisa, mhux għalhekk le. Għaliex tammira? Ix fija x'tammira? Tammira l-mod li jagħmel hekk. Kollox fil miftuħ. Isu. Isu. Ek, għalhekk qed nitħaq jiena. Hawn ħafna rġieli li jagħmlu l-affarijiet minn taħt u jitmejlu bin-nisa tagħhom. Ma jindunawx kollox minn taħt. Mbagħad daw jitqgħu bihom u jweġġawhom u mbagħad ikun tard wisq għalihom. Dalle, ta' hekk jagħmel kollox fil miftuħ u mal-ewwel li jurik x'huma l-intenzjonijiet tiegħu. Inti hekk tagħmel Dr. Saliba. Tagħmel minn taħt u mbagħad tweġġaħhom wara. F'dan l-istadju. Għaliex le? Intu mhux hekk tagħmel ukoll minn taħt? Tagħmel minn taħt biex tiġi minn fuq. Ximma daġi proverbju Ċiniż? Proverbju universali, Dr. Saliba. Proverbju mhux ta' pajjiż wieħed imma ta' kull imkien. Taf l-imbagħad reġa' ġi lura. Ġi għamel ġi jogħġi platina chips? Mort lura lih. Tħassartu? Le ma kelli bżonnu. U biss ta' jsibili Kristina. Anqas hekk sibt. Kont għadek maqtajċ qalbek u stess qallek biex tinsija. Kemm kellu raġun, kemm kellu raġun. Ma dak il-ħin hekk sibt għajnu. Mort għalih mela ma mortx. Ma pparkajt post ieħor u rajtu mill-bogħod fittixni ger jitkellem waħdu. Erġajna. Bħalli ħorda. Reġa ġi. Jekk ġejt għas-SIM card tistaqsini x'fejn għax ma nafx. Mhux għalhekk ġejt. Reġgħet neqbad bla karozza. Ma tal-istella tiddi fuqek. Fuqek tibqa' mixja. Ejja waslek. Alle issa waslu jien. Stenni nħammur nġib iċ-ċwievet. Lura ġatu meta kontu fil-karozza? Xej? Xej? Possibli xej? Azbotta ma ta' fajek? Le, għax ġisieħbu għalihom bad. Allura, Max. Jisen semmu għat-tarbija nsej konna. Mara, jekk ikun tifel, semmiħ li trid. Imma jekk ikun tifel, semmu għat-Teresa. Mhux hekk nibqgħu tgħid, għandek xi ċans. Ma ċċettax il-proposta tiegħek, Melanie. Ma tarax? Tarbija minn għandek inqosni. Qas biss irid naf bik, aħseb wara. Jien daħħaltek taħdem magħna għall-pjaċir li għamilt li dal-għodu u daqshekk. Proset għalik, Dr. Saliba. Ma kellix dubju li l-ewwel se tinqeda bija mbagħad tarmini. Imma ninfurmak li l-proposta tiegħi ġiet aċċettata meta ġejt torqod miegħi fis-sodda ftit tal-ħinilu. Jien nuża l-protezzjoni taf. Il-protezzjoni tiegħek kienet imtaqba, Dr. Saliba. Ġifieri. Taf x'ġifieri, Dr. Saliba. Għal bżonijiet tiegħek fil-qasam tal-assikurazzjoni, ROCKS 305-1515, il-Mosta, il-Melliħa, il-Furjana, The Point. Gardening and Pets? Biskopo Garden. Offerta speċjali għal din il-ġimgħa mingħand Noel Auto Dealer ta' Mdina Road ħaż-Żebbuġ. Rectis tal-2010.
Fija Full Extras, Power Steering, Electrical Windows, CD Radio, ABS, Central Lock, VRT Plates or Registration. Natuk ukoll Free Parking Sensor, għal-prezz speċjali ta' 9,000 euro. Mur ix-showroom ta' Noel Auto Dealer f'Mdina Road ħaż-Żebbuġ jew ċempel 2461067. Ma' Noel tirranġa. Il-vjaċ li jmiss għal-Kalabria, vjaċ mill-isbaħ mis 26 sa 30 ta' Mejju. Titilqu Blair Malta, unżuru fost oħrajn ir-Reġġjo Kalabria, Capo Vaticano, Tropea fost ħafna aktar. Waqfa għax-shopping naturalment ma tonqos minn ċentri kummerċjali kbar ta' Katania. Lukandakom da ħafna bil-pool fuq bażi half-board. Titlifx dan it-tur mimli divertiment li taf toffri il-Kalabria u n-nistaxħa, flimkien ma' ikel tajjeb tal-lokal u veduti mill-isbaħ. Ċempelissa fuq 9949-9072 għal-aktar dettali u rizerva il-postijak għalix il-Kalabria qed tistennik. 9949-9072. Dallas il-Ħamrun għal varjetà kbira ta' ornamenti u l-nefs il-klassiku modernu kontemporanju. Tingħata għajnuna minn interi designer skontijiet speċjali fuq dak kollu li tixtri. Dallas Ħamrun, tinqeda żgur. Ma madari xi ġanika. Żgur dak is-saqqu li għandna. Ġriġi ta' Silvia Bażar. Ġew, ġew. Wasalna sinjura. Idħol, idħol. Grazzi u prosit. Ħawa sikstar. Thank you. Laqna nżan żgur saqqu. Mela ħanini. Għamlu Willi. Ċempel l-ta Silvija, bazar u ġibilna saqqu jħu. L-oġu għom daqsek. Fl-episodju li jmiss ta' Tereza. Rrid nagħti dexa lil Karl u ngħidu lit-tarbija hija tiegħu. U l-rrejn itfalu d-dubju, li t-tarbija jatijaw ukoll, bekk jaċċettan il-lura d-dar. Kelli zbaljen, jen miex għed t-ġennet? Jen miex nuna u l-esta? Ma misniġ dajtek? Xtaqtu jħallin bi kwieti, ma jena kelli f-muħi li jisib li l-Kristina, u? Umma u ma kakta, għalli biex immorru l-bandli, għax kellu xie informazzjoni dwar Kristina, se post. Ma mhux veru biex qed abija bil-karozza, x'nilu serqulu l-karozza ftit il-bot minn ġnien fejn joqgħod, dak il-lej stess li serqulu l-mobile ukoll. Ma dan ġidher magħha kik serqulu l-mobile u l-karozza. Xi trid tellu? Irid jekk taqbad wejġek u titlaq il-barra. U tmur lura ġewwa darek. Dejjem tista' seħla dar dik li għandek. Inti m'għandekx dar fejn toqgħod issa x'tambiha. Oġbok ix-xogħol. Kalamita u Tereza jirringrazzjaw lil Ateranon, Alexandra Hotel, Britannia Tours, Browns Pharmacies, Batline, Centro Moda, Amy's Nuts, Joseph Brinkat Limited bil-prodotti Wella, Cadus, Nioxin, Golden Harvest, Casa Mia, Silvia Bazar, Aladino Carpet Center, MRCD, Aptamil, Index, Mizura, Home Plus, Excels Beauty Clinic, Vivans by Woodlab, Audesh, Nestle, Hypnos Vitafoam, Noel Auto Dealer, Hidden Assets, Croce Bonacci, Pebbles Beauty Clinic, Joico, Benna, James Caterers, Paulson Home and Hi-Fi Center, Imagine Casa, Nigret Nightclub, Kikko, Yukanuba, Pastizzeria Galia, La Buona Trattoria del Nonno, Togs, Piscobo Gardens, Royalty Bedding and More, Homes by BDI,
Body Works by Josiane, The Western Dragonara Hotel, Cooley, Seamless, Fino, Village Gourmet, Magro Group, Coca-Cola, Santana Hotel, Canet Hardware Stores, Club Kodba Maltin, Lift Services, U Choices.